Duncan, għalfejn tqajna hawnhekk. Illum intqajna biex nirringrazzja lill-sponsors tiegħi li għenuni ħafna fl-2017 biex erbaħt il-kampjonat Ewropew billi tajthom token żgħira u flimkien ovvjament ikkonfermajna uffiċjalment li dis-sena ħanerġa' nsuq il-kampjonat kollu u ovvjament l-sponsors ukoll jappoġġjawni bħalma appoġġjawni snin ta' qabel. Bekk jiena ovvjament nirringrazzjahom minn qalbi u dawn tip ta' sponsors tittużhom għax ovvjament ftit issib bħalhom. Duncan, ċerimonja żgħira ħelwa hawnhekk rajna li ġibtu kolli trophies, x'qalulek l-sponsors meta raw daw it-trophies. Ifhemni xi ħaġa rari biex tara trophies hawnhekk hawn trophies li ta' 3 events rebbieħa u waħda tal-kampjonat. Huwa onur għalihom u mhux tal-li hekk, tal-li se jikkoraġġuni biex nagħmel xi ħaġa aqwa milli għamilt. Tajjeb Duncan, aħna nħallu fidejk u t-tim tiegħek, nafu li l-sponsors huma parti importanti minn dan it-tim, nkomplu nwasslu aħbarijiet żejn ixlek tagħmel kemm f'Malta kif ukoll madwar l-Ewropa. Grazzi Duncan. Grazzi ħafna.